L-anzjani jinsabu fiċ-ċentru tal-politika li ħaddan il-Partit Laburista. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt iż-żjara li saret l-erba' filgħodu fiċ-ċentru ta' matul il-jum fil-Mellieħa, propju fir-raba' jum tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista bit-tema Insaħħu Malta tagħna. Iż-żjara saret mill-mara tal-Prim Ministru Dr. Lidja Bela flimkien mal-President tal-Partit Ramona Attart u l-Membru Parlamentari Laburista Malcolm Paul Aġuż Galja fejn mal-wassa tagħhom ingħataw merħba mill-isbaħ mill-anzjani u l-ħaddiema li kienu preżenti. Fil-messaġġ tagħha Dr. Bela qalet kif hu ta' sodisfazzjon li tara lill-anzjani ikomplu ikunu attivi fil-komunità. Huwa ta' sodisfazzjon kbir li tiltaqa' man-nies, titkellem magħhom, tismagħhom u fuq kollox taġixxi. Dan huwa l-iskop tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista li mhux tingħalaq fil-binja taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista iżda illi toħroġ u titkellem man-nies u ddur il-pajjiż kollu. Il-Partit Laburista kien għadu u se jibqa' dik il-forza politika li teżisti biex tħares l-interessi tan-nies, dik il-forza politika li teżisti bħala vuċi tal-batut u taż-żgħir, dik il-forza politika li tħobb il-pajjiżha. Lan wara dawn iż-żjarat u biex il-Partit Laburista jibqa' jkun il-vuċi ta' kulħadd bruħ soċjali fejn joffri serħan il-moħħ u stabbilità lill pensjonanti.